Rebaħ is-sens komun fuq l-arroganza. Dan kien il-klim ta' diversi residenti Mostin li jinġabru fil-pjazza Mostija l-4 filgħaxija f'dik li kienet ċelebrazzjoni tar-rebħa li kisbu diversi attivisti u residenti Mostin. F'ċelebrazzjoni li kienet ukoll protesta msejħa mill-Moviment Graffiti ħareġ ċar is-sens ta' diżappunt u rabja li għandhom ir-residenti tal-Mosta għal kunsill lokali u s-sindku laburista Chris Grech. Kif din il-protesta tkellmu numru ta' residenti Mostin fejn fid-diskors tagħhom kollha appellaw għal awtoritajiet li jiffunzjonaw li ħarsu l-ġid taċ-ċittadini u l-ambjent ta' madwarna u mhux lin-nies tal-qalba. Il-Moviment Graffiti u r-residenti kkundannaw ukoll l-aġir tal-ERA, l-awtorità ambjentali li suppost issalvagwardja l-ambjent, iżda li din id-darba aċċettat li jsir dan it-tqaċċid tas-siġar tal-fikus li huma protetti mill-liġi. Dan kollu jiġi wara li matul il-jum ta' tlieta 12 siġra tal-fikus kienu se jitqaċtu mill-pjazza tal-Mosta sabiex jitkompla l-proġett li ilu għaddej għal xhur sħaħ. Deċiżjoni li issa ġiet irtirata mill-Kunsill Lokali wara li numru ta' protestanti nġabru fil-pjazza tal-Mosta fejn saħansitra kien arrestat wieħed minnhom. Issa l-Moviment Graffiti u bosta residenti Mostin qed jitolbu li tintrefa r-responsabbiltà ta' din id-deċiżjoni inġusta mis-sindku laburista Chris Grech filwaqt li laqda appellat illi ssir riforma fl-awtorità ambjentali tal-ERA kif din l-awtorità fallit milli tagħmel xogħla u tipproteġi l-ambjent naturali ta' pajjiżna.